Il-Co-Cathedral ta' San Juan fil-Belt huwa waħda mill-ġawriet li għandha Malta. L-opri tal-arti u l-artefatti imprezzabbli f'din il-Knisja jinkludu wkoll kollezzjoni ta' paramenti sagri li għadhom ġejjin minn żmien l-ordni. Illum ser nġibulkom fi djarkom din il-kollezzjoni imprezzabbli. Kienet drawwa fost il-Grammastri li għamlu qotja ta' paramenti sagri lill-Knisja Konventwali tagħhom ta' San Juan. Dan il-biss ċerimonjali kien jintuża fil-liturġija li kienet issir waqt funzjonijiet importanti u servizzi reliġjużi. Insibu rigali stupendi motija fl-1605 mill-Grammastru Adrian da Winjacourt, oħrajn minn Jean-Paul Lascaris fl-1640. Paramenti sagri oħra kienu motija mill-Grammastru Nicola Cottoner fl-1665 u anke minn Pinto bejn l-1741 u l-1773. Dawn il-ħwejjeġ sagri verament isaħruk bil-ġimel tagħhom u ma nafu li huma prezzjużi ħafna. Forsi tista' tispjegana għaliex huma daqshekk prezzjużi, għaliex huma uniċi, għaliex għandhom xi valur artistiku intrinsiku partikolari. Ara, dawn il-paramenti sagri huma kollha rigali tal-Grammastri matul iż-żmien ta' 300 sena li kienu għaw Malta. Huma uniċi għax huma jagħmlu parti mill-istorja tal-ordni u mill-rigali li l-Grammastri taw lil San Juan u huma uniċi wkoll mill-aspett artistiku għax huma kollha rrakmati b'ċertu simbolizmu illi huwa rari ħafna. Dak iż-żmien ħafna minnhom ġew fil-rigalati lil San Juan fis-seklu 17 u dak iż-żmien kienet invoga il-lingwa artistika barokka. U l-lingwa artistika barokka sabet posta anka f'daw il-paramenti sagri. Ġifieri kull fjura li naraw hawnhekk għandha simbolizmu liturġiku. Huma prezzjużi wkoll għax huma magħmulin mill-ħarir. Ukoll. U ħarir pur u huma rrakmati bil-ħjut ta' deb u fidda. U kull aspett għandu it-tifsira simbolika tagħha. Fost il-kollezzjonijiet insibu din il-kollezzjoni li kienet ir-rigal tal-Grammastru Nicholas Cottoner u fija iktar minn 15 il-biċċa. Pereżempju fija 8 kapeb, 4 paramenti u 4 pjaneti. Fija wkoll il-manipola li hija wkoll fija nfissa għandha l-valur simboliku tagħha għax tirrippreżenta il-ħabel li ġie marbut Kristu biha qabel ma tella t-tela ta' Kalvarju. Pereżempju dasset li huwa maħdum mill-ħarir abjad kieni intużat fi żmien tal-Avvent għax il-kulur abjad jirrippreżenta il-purità, jirrippreżenta id-dawl, allura jirrippreżenta il-verità li ġi mal-twelid ta' Ġesu Kristu. Il-ħwejjeġ sagri bħalma huma il-pjaneti jew il-kapeb ma jvarjawx biss skont l-użu speċifiku jew skont iċ-ċerimonjier. Il-kulur jintażel biħsieb għax ikollu wkoll rabta mal-kalendarju liturġiku. Ngħidu aħna fil-jiem tal-Avvent mod u brandan ieħor. Waqt ċerimonji ċelebrattivi jew kommemorattivi jintuża ċerti kuluri. Waqt servizzi reliġjużi funebri mod ieħor. L-element simboliku f'dan il-ħwejjeġ sagri qiegħed biss fil-kulur rispettiv tagħhom jew hemm xi elementi jew motiv oħra ta' sinifikat reliġjuż? Barra il-sinifikat tagħhom, barra l-kulur, speċjalment f'dan is-set li huwa set tal-Grammastru Cottoner, insibu il-kollezzjoni unika u varjata ta' fjuri li kollha għandhom meaning simboliku.
per eżempju l-aħmar li huwa l-base fuq xiex ġew ir-rakmati huwa rappreżentant tal-martirju ta' Kristu. U għalhekk din it-terħa li tintrama fuq l-artali l-kbir tintuża fi żmien ir-randan. Mbagħad tinsibu il-fjuri varji li għandna. Per eżempju, hemm il-pjanta tal-qoton li hija meħuda mill-coat of arms tal-familja tiegħu, Cotoner. U nsibu wkoll ċertu fjuri, per eżempju, il-kolombina li tirrippreżenta il-ħamema li tirrippreżenta il-Spiritu. Spiritu Santu. Spiritu Santu. Għax jgħidu li l-petals tagħha huma eżatt bħal il-ġwienaħ. Bħal ġwienaħ tal-ħamima. Mbagħad ukoll l-anemones. Adonis hija l-isem ta' din il-fjura. Li l-leġenda tajt illi bdiet timbet fid-dem ta' Ġesu waqt li kien tila Kalvarju. Iġifieri tirrippreżenta sagrifiċċju. Mbagħad insibu ix-xewk li hija xi ħaġa straordinarja li ssib ix-xewk f'dawn il-paramenti li tirrippreżenta id-dnub u s-sagrifiċċju li wieħed jrid jagħmel biex jinneħi dak id-dnub. Eżatt. Ukoll il-fjura li bl-Ingliż jgħidulha l-forget me not li tirrippreżenta l-fedeltà. Avolja hija fjura żgħira, però hija rikka ħafna fil-kulur u hija fjura illi għandha ħafna ċertu saħħa għax anke jekk meta tirfisha ma titaffitx għalhekk tirrippreżenta l-fedeltà. Hemm ukoll il-tulipani li jirrippreżentaw il-kuraġġ tal-fidi nisranija. U nsibu ukoll il-warda, għax il-warda tirrippreżenta il-Madonna u l-fedeltà li ġiet assoċjata mal-ħajja tagħha. Il-kuluri ukoll għandhom element simboliku, pereżempju il-fidda bħal l-abjad jirrippreżenta id-dawl, il-purità. U d-deb jirrippreżenta il-divinità ta' Alla. U koll hemm kuluri oħrajn żbieħ ħafna, per eżempju il-blu jirrippreżenta il-Madonna li hija ir-reġina tal-univers. U koll l-aħdar li jirrippreżenta id-dinja u l-umanità wkoll. Nkunu korretti jekk ngħidu li dawn il-ħwejjeġ sagri daw il-paramenti jintużaw forsi f'xi funzjonijiet għadhom jintużaw illum il-ġurnata? L-uniku waħda li għadha tintuża hija din it-terħa. Din it-terħa. Għax f'San Ġwan żammejna l-istess tradizzjoni li kien hemm fi żmien il-Gran Mastri. Allura l-artal narmawh b'din it-terħa biss fil-festa ta' San Ġwan. Ta' San Ġwan, proset. Ma kinux biss il-Gran Mastri li għanew il-kollezzjoni tal-Co-Cathedral blotijiet tagħhom. L-isfijiet u l-inkwiżituri issuktaw iżejnu u jkabru l-ġabra billi irregalaw ukoll settijiet ta' paramenti sagri. Fil-fatt, il-kollezzjoni ta' San Ġwan tot ma' 300 biċċa. Numru impressjonanti li jagħmilha waħda mill-akbar fl-Ewropa. Fil-fatt, huwa kkalkulat li mill-100 2 biss ta' din il-kollezzjoni huma esabiti fis-sala tal-wirjiet. Ħaġa winew lid-dinja drabda sekk fin minn suġ bi ħjud ta' ħarir u rakmat bil-fidda u d-deb jeħtieġ kura kontinwa u protezzjoni. Mhux biss mill-insetti, iżda wkoll mill-klima sħuna u mid-dawl mediterranju qawwi li jagħmel ħsara. X'miżuri jittieħdu għall-preservazzjoni u l-konservazzjoni ta' dawn il-ħwejjeġ? Dawn il-paramenti sagri peress li huma magħmula mill-ħarir huma jistgħu jiġu
jiġri l-om ħsara mill-insetti u mid-dawl. Issa mill-insetti il-post fejn huma merfumajn huwa naturalment disinfettat u jiġi monitorjat regolarment biex inkunu ċerti li m'hemmx insetti li jistgħu jagħmlulhom ħsara. U bħala dawl il-maġġor parti tagħhom huma merfumajn fid-dlam. U selezzjoni żgħira biss da esebita fil-mużew u qegħdin f'dawl li huwa kontrollat. Għax fil-fatt huwa l-UV rays l-iktar li jagħmel ħsara lill-ħarir. Għax il-ħarir hija fila mill-annimal. Ġifieri silkworm hija l-structure tagħha tal-fibra hija l-istess. U l-iktar li jiġri l-ħsara huwa l-umdità u affarijiet oħra, elementi oħra mhux daqsdan. L-umdità huwa kkontrollat ukoll, però l-iktar li jagħmel ħsara id-dawl allura importanti li d-dawl jiġi kontrollat. Flimkien ma' oġġetti sagri oħra, dawn il-ħwejjeġ ċerimonjali jirriflettu żmien ieħor, żmien barokk ta' glorja u ta' trijunfaliżmu. Wieħed jista' biss jistajjel x'festa għalajn x'atmosfera illużjonistika ta' teatralità kienet toħloq it-taħlita ta' pittura movimentata, ta' skultura monumentali, it-tidwil tax-xema, is-seħer tal-mużika, it-tlellix tal-fidet u ż-żina tal-paramenti sagri. Il-Co-Cathedral ta' San Juan joffri attrazzjoni ewlenija tal-wirt artistiku imprezzabbli tagħna l-Maltin. Ma 3,000 persuna iżur il-katedral ta' kuljum biex titaxxa bil-ġmiel divers li nsibu f'din il-Knisja, inklużi dawn il-paramenti sagri sbieħ li flejna llum. Intu l-familja tiegħek, intom fost dawn il-viżitaturi?